Ġiet inawgurata uffiċjalment il-pixxina terapewtika fil-kumpless Qarb, proġett li jsaħħaħ b'mod konkret il-kwalità tal-ħajja, is-saħħa u l-inklusività fih dan il-komunità Awġija. Din il-pixxina ġiet iddiżinjata b'attenzjoni speċjali sabiex toffri servizz terapeutiku, riabilitattiv u ta' rilassament lil kull min jagħmel użu minnha f'ambjent kwiet u sigur. Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri stqar li dan il-kumpless sar kemm permezz ta' fondi Ewropej kif ukoll fondi lokali u hija attrezzata b'servizzi għat-tfal u persuni bi bżonnijiet speċjali, anzjani u daw kollha li għandhom bżonn it-terapija. U għaldaqstant din ser tkun qiegħda wkoll iżżid mal-valur miżjud ta' investiment fil-qasam sportiv li għandna ġewwa r-Raba ta' Għawdex. L-użu tal-pixxina se jsir forma kontrollata u f'numru limitat ta' persuni bejn 15 u 18 persuna f'ħin wieħed skont it-tip ta' sessjoni. Dan il-limitu huwa essenzjali biex jinżamm livell għoli ta' sigurtà u biex kull min juża jirċievi attenzjoni individwali u professjonali.